Minkejja l-elezzjoni fiħdan il-Partit Nazzjonalista se ssir biex Lorenz Gonzi jkun konfermat kap, skont Tonio Fenek Lorenz Gonzi ħatriq riskjuża. Fl-opinjoni tiegħi hija riskjuża kbira għaliex inti vot sigriet ma tafx il-kunsilliera x'messaġġ se jagħtu. Fid-dikjarazzjonijiet li għamel fl-aħħar ġimgħat Franco De Bono qal li għandha tintrafa r-responsabilità anki fuq il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Il-Ministru Tonio Fenek, politikament responsabbli minn dan il-qasam, minflok wieġeb għal dan attakka lura lil Franco De Bono. Għax inti ma tistax għadni kif nagħmel reshuffle 5 minuti wara toħroġ tajt jien m'għandix fiduċja fil-Prim Ministru. Huwa ovvju li dak is-sentiment ġie espress wara li saret reshuffle, meta bir-reshuffle il-Prim Ministru għadda ġudizzju fuq dawk il-Ministri. Aktar minn hekk Tonio Fenek qal il-Kunsilliera Nazzjonalista se jintalbu wkoll japprovaw ir-reshuffle. Xorta jibqa' l-fatt il-Prim Ministru propju dak li għamel. Qal jien għamilt il-Ministri, jien qed niġġudikhom u kieku l-Ministru mhux tajjeb neħħejtu jew bdiltu. Għamiltu il-ġudizzju tiegħi, is-Sinti Franco ma qbilx. Mela jien sammur għand il-partit u ngħidilhom, intom taqblu mal-ġudizzju tiegħi? Fl-aħħar ġimgħat Franco De Bono spiċċa fil-mira ta' attakki u tajjir minn esponenti nazzjonalisti, inkluż mid-deputat nazzjonalista Beppe Fenek Adami. L-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista saħansittra akkużaw lil Franco De Bono bit-tradiment u qed jeżiġu li jirriżenja. Iżda għal Tonio Fenek dan mhuwiex minnu. At no point tajjeb ma ġimajjar mill-istrutturi tal-partit jew mhux deputat tal-partit. Tonio Fenek wissi dwar konsegwenzi li jista' jkun hemm jekk minkejja l-konferma ta' Lorenz Gonzi bħala kap jippersistu l-problemi. Jekk Franco De Bono ma jaċċettax, imbagħad ovvjament ikun hemm il-konsegwenzi tagħha. Tonio Fenek rabat lill Prim Ministru meta qal jekk il-problema ta' instabilità tibqa' Lorenz Gonzi ikollu jċedi postu. Jien m'għandix dubju li jekk din ma twassalx biex tagħti l-istabbiltà li għandu bżonn dal-pajjiż u li ma jkollniex gvern effettiv biżżejjed biex jieħu deċiżjonijiet fl-aħjar interess ta' dan il-pajjiż, il-Prim Ministru jagħmel l-għażliet ċari tiegħu. Naf li hekk jagħmel għax jiena għext mill-viċin tiegħu f'dawn l-aħħar snin ili kemm segretarju parlamentari fil-Ministeru tiegħu u bħala Ministru li dan il-Prim Ministru l-ewwel interess tiegħu huwa il-pajjiż u ta' dak hu lest anki li jċedi postu.